Mahmud Mustara Muhammed Al-Bataħ Libjan ta' 25 sena li jgħix is-Swieqi inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li weġġa' gravi lil żagħżugħ u tfajla tiegħu wara ħabta bejn żewġ karozzi taħt il-mini ta' San Ġiljan. Il-każ seħħ is-sibt għal ħabt ta' sija u nofs ta' filgħodu taħt il-mini ta' San Ġiljan fi triq Mikil Anton Vassalli. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur tal-Assa ta' San Ġiljan, Gian Paul Attard, spjegat li seħħ argument wara ħabta bejn żewġ karozzi. Meta l-pulizija marru fuq il-post, sabu diversi nies iferqu l-akkużat u lill-vittma. Intqal kif l-imputat allegatament beda jxejjer bil-pon lejn iż-żagħżugħ, imbagħad allegatament il-Libjan dawwar xi ħaġa ma jdejh u beda jagħti f'wiċċ l-imputat. Hawnhekk intqal kif l-arusa tal-vittma ċemplet tal-għajnuna u beda jagħti daqqiet lilha wkoll. Intqal kif bl-istess ħaġa li kellu f'idejh allegatament ta' daqqiet fuq il-karozza tal-akkużat. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll kif meta l-imputat ittieħed l-assa ġie mitlub biex jagħmel test li juri jekk kien xurban iżda dan irrifjuta. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb talbet għal ħelsien mill-arrest tal-imputat. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-gravità tal-każ u ntqal kif kiser il-kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest fuq każ ieħor. Intqal kif f'dan il-każ hemm numru ta' xhieda pajżana. Id-difiża qalet kif il-pulizija anke se tkun qed tressaq l-allegati vittma hekk kif l-imputat allega li huwa ġie aggredit. Il-qorti ppreseduta mill-Maġistrat tal-Assa Dorin Clark ċaħdet it-talba tal-ħelsien mill-arrest u b'hekk l-imputat baqa' jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Gordin. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Raġel mill-Kosta tal-Lavorju ta' 33 sena u Eritrejan ta' 18-il sena intbagħtu 6 xhur ħabs wara li wieġbu ħatja wara li ppruvaw jitilqu minn Malta passaport Taljan ta' ħaddieħor. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur tal-Immigrazzjoni Lara Paters spjegat kif is-sibt l-imputati ppruvaw jivvjaġġaw lejn Bergamo fl-Italja, passaport u kart tal-identità Taljana li kienu f'isem ħaddieħor.